L-Assoċjazzjoni Maltija tal-Futbol, l-MFA, għamlet id-diligenza dovuta kollha meħtieġa qabel l-ingaġġ ta' Davis Mangia bħala head coach tat-tim nazzjonali sabiex jiġi assigurat li l-ingaġġ tiegħu ma jkun ta' riskju għal ħadd. Għal dan il-President tal-MFA Bjorn Vassallo l-ħadd filgħodu waqt il-programm Paper Scan fuq One. Huwa qal ukoll li l-MFA ma ħadix dan il-każ ant il-Pulizija u li sa fejn jafu l-ebda plejer m'għamel rapport lill-Pulizija. Rigward id-diligenza dovuta min-naħa tal-MFA, Bjorn Vassallo qal li l-assoċjazzjoni ġabret kull informazzjoni li se tgħid issib fuq Mangia u nnotat li l-kondotta tiegħu kienet u għadha waħda nadifa. Brabta mal-allegazzjonijiet ta' fastidji sesswali li kienu saru fil-konfront ta' Mangia f'pajjiżi oħrajn, Vassallo qal li nstab artiklu online miktub fl-2016 li kien jgħid li kien telaq minn mal-klabb fejn kien impjegat f'dak iż-żmien b'mod misterjus. Minkejja dan l-istess klabb kien irribatt tal-artiklu u sqal li Mangia kien telaq minħabba raġunijiet mediċi. Apparti minn hekk Vassallo qal li qabel l-ingaġġ sar dialogu mal-awtoritajiet tal-futbol tal-Italja u tar-Rumanija fejn kien jaħdem Mangia, u wara li riżulta li ma kien hemm ebda allegazzjonijiet simili, huwa ngħata li r-rwol tiegħu fih dan it-tim nazzjonali Malti. Meta ġie mistoqsi dwar il-passi li jmiss f'dan il-każ, Vassallo spjega l-proċess li għaddejja bih l-MFA. Għajnu terminu ta' dak leġġimat sabiex tkun letta il-rapport bl-evidenza mingħata safeguarding officer u mbagħad bord kompetenti magħmul minn nies professjonisti li jaħdmu f'dan il-qasam. Se jkun jgħat, ovvjament, jgħat il-rakkomandazzjoni jgħat f'dan is-sens.